Il-Kamra tal-Kummerċ Maltija laqet b'sodisfazzjoni l-Memorandum of Understanding iffirmat bejn l-Air Malta u l-Italja. Fis-stqarrija tal-Kamra kien enfasizzat l-irwol strateġiku tal-Air Malta għall-ekonomija Maltija, mhux biss it-turiżmu. Filwaqt li rikonoxxiet l-isforzi li saru tul l-aħħar snin bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar, il-Kamra tal-Kummerċ għamlet ċara li kulħadd irid jifhem l-isfidi għall kompetittività u għalhekk il-bżonn ta' iktar titjib. Għalhekk quddiem negozjati li issa tridu jsiru, il-Kamra tal-Kummerċ appellat biex kulħadd ipoġġi l-interess nazzjonali u l-vijabilità tal-linja tal-ajru fuq quddiem. Dan il-pjan strateġiku huwa bidu ġdid għall-Air Malta, qalet il-Kamra tal-Kummerċ. L-Italja ssieħeb magħżul mill-Air Malta toffri s-servizz tagħha f'95 destinazzjoni, 27 fl-Italja u 67 fil-bqija tad-dinja, b'total ta' 189 rotta. L-istess kumpanija tagħmel aktar minn 5500 titjira fil-ġimgħa. Minkejja li tard fl-2013 l-Italja affaċċjat kważi falliment, eventwalment ingħatat pakkett ta' għajnuna finanzjarja ta' 500 miljun euro li jinkludi investiment ta' 75 miljun euro. Fl-ewwel ta' Awwissu 2014, Etihad Airways li hija l-linja tal-ajru tal-Emirati Arab Magħquda ikkonfermat li laħqet ftehim mal-Italja biex tieħu 49% tal-isma fl-Italja. Fl-istess sena l-Italja kienet il-11 l-ikbar linja tal-ajru fl-Ewropa. Il-ftehim li kien iffirmat fit-8 ta' Awwissu 2014 daħal fis-seħħ f'Jannar tas-sena li għaddiet. Dan sar bl-iskop li l-kumpanija Taljana terġa' tibda tagħmel il-profitt mis-sena li ġejja kif mistenni. Permezz ta' dan l-Italja sar għandha netwerk integrat aktar wiesa' u effiċjenti b'168 destinazzjoni f'5 kontinenti u anke titjiriet diretti ġodda minn Ruma u Milan għaċ-Ċina fost oħrajn. Għaldaqstant jidher li kif kien ikkonfermat is-sena li għaddiet, il-linja nazzjonali tal-ajru għall-Italja tinsab fi triq it-tajba fil-pjan tagħha biex tagħmel profitt fl-2017.